Aħbarijiet pożittivi hekk kif 8 persuni oħra f'pajjiżna fiequ mill-COVID-19. L-ammont totali ta' persuni li fiequ minn din l-imxija issa tela għal 126. Intant, fl-aħħar 24 siegħa saru 574 swab test li minnhom 4 riżultaw pożittivi. Bekk it-total ta' każijiet f'Malta issa tela għal 431. Ejjew ħalli nagħmlukom it-test ħalli nikkurawkom u sa tant importanti ħafna li jekk aħna m'għandniex għalfejn noħorġu noqogħdu d-dar ħalli aħna ma nkunniex espożizzjoni għal dawk in-nies li qegħdin barra u għadna aħna ma milnilhomx it-test għaliex għadhom ma ġewx forward ħalli bekk nkun nistgħu dejjem innaqsu ċ-chances li aħna ikollna iktar firxa. L-4 każi ġodda huma raġel ta' 59 sena li ma jaħdimx u l-unika kuntatti li kellu kien mal-familja tiegħu. It-3 każijiet l-oħra nstabu fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar. Is-Soprintendenti tas-Saħħa Pubblika qalet li dawn huma żagħżugħ mill-Marokk, ieħor mis-Somalja u ieħor mis-Sudan. Il-każijiet minn dan iċ-ċentru issa huma ta' 38 persuna. Intant bekk in-numru ta' każijiet attivi ta' persuni bil-COVID-19 f'pajjiżna huwa dak ta' 302. Minn dawn 16 qed jinżammu fl-Isptar Boffa, 8 fl-Isptar St. Thomas, 2 fl-ITU, 9 fl-Isptar Mater Dei u 2 fl-Isptar Monte Carmeli. Persuna waħda biss tinsab fuq ventilator. Profs Gawċi qalqet b'dan l-appell. Aħna sejrin tajjeb bħala Malta, aħna qed nagħmlu l-almu tagħna biex aħna nistgħu innaqsu din il-firxa, però kulħadd irid jagħmel l-almu tiegħu wkoll biex nkun nistgħu din is-sitwazzjoni nikkontrollawha.